Fl-2024, is-settur finanzjarju ħalla 1.4 biljun euro fil-Kaxxa ta' Malta. Sas-sena li għaddiet, dan is-settur kien qed jimpjega aktar minn 14,700 ħaddiem. Mir-rapport annwali tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji li tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra, jirriżulta li s-sena l-oħra saru aktar minn 130 azzjoni ta' nfurzar li fost oħrajn waslu biex inħarġu aktar minn 920,000 euro f'multi, id-doppju mis-sena ta' qabel. Fl-istess perjodu ġew irtirati l-liċenzji ta' żewġ kumpaniji, kif spjega l-kap eżekuttiv tal-MFSA Kenneth Farrugia. Żidna wkoll il-liċenzji matul is-sena 2024, żidna wkoll ix-xogħol supervizorju fuq l-awtorità, żidna wkoll fejn kien hemm bżonn li nieħdu azzjoni min-naħa ta' enforcement jew niġbdu jew nwissu l-license holders tagħna biex anke jagħmlu xogħolhom b'mod aħjar. Jirriżulta wkoll is-sena l-oħra l-MFSA jafset ħafna fuq kampanji edukattivi biex in-nies ma jingidmux minn investimenti fil-bonds u minn prodotti bit-tikketta li ma jagħmlux ħsara lill-ambjent meta dan ma jkunx il-każ. Dan ir-reatu magħruf bħala greenwashing. Bħala awtorità verament ninvestu ħin u effort sabiex kemm jista' jkun nissalvagwardjaw in-nies li jagħmlu servizzi speċjalment l-anzjani u hemmhekk dik hija area li qegħdin naħdmu fuq anke biex nagħlmu iktar u fix-xhur li ġejjin ħankunu qegħdin nillonċjaw diversi inizjattivi sabiex intejmu l-għarfien fuq dawn is-servizz fuq dawn il-prodotti finanzjarji. Is-Sur Farrugia qal li minn din is-sena l-MFSA se tibdel il-mod kif tagħmel ir-rendikont annwali tagħha li fost oħrajn se jiffoka fuq ir-riżultati li jiksbu l-kumpaniji aktar mill-azzjonijiet mill-MFSA.